Karla Falzon iċkejkna uċija ta' 4 snin li fl-ewwel sena ta' ħajjitha kellha tgħaddi minn 2 operazzjonijiet kbar f'qalba fl-Ingilterra. Fis-27 ta' Settembru ta' 4 snin ilu fl-Isptar Ġenerali ta' Għawdex, Franklin, Jolene u binhom Giuseppe ferħanin se jtiru laqgħu lit-tieni wil tagħhom fil-familja, Karla. Dawk li kellhom ikunu l-ewwel jiem ta' ferħ għall-familja Falzon ittaplu bl-aħbar mhux mistennija li Karla żviluppat komplikazzjonijiet f'qalba u li b'mod immedjat kellha tmur barra minn Malta għal operazzjoni serja. Il-weġġa hija akbar hekk kifhom Karla friska mill-ħlas ma setgħetx titla l-Ingilterra. F'Għawdex dal-istazzjon iltaqa' ma' Karla omma u huwa. Twieldet Karla u wara 2 days indunaw li għandha problema fil-qalb. U minn hemm il-profs għalli Karla ma tistax iddum ħafna ma ssirla operazzjoni barra minn Malta. Ovvjament 50 ġranet kellna immorru l-Ingilterra, Karla kellha tmur mal-papa tagħha, jiena ma stajtx immur magħha mill-ewwel. Meta Karla għalqet sena, il-familja Falzon irċevit l-aħbar li bintom kellha tgħaddi mit-tieni operazzjoni f'qalba. Meta kellha 1 sirt naf li kellha terġa' bżonn terġa' titla' l-Ingilterra. Eżatt meta faqet il-Covid batu għalina biex immorru. Kienet naqra iktar diffiċli għax ma seta' jiġi ħadd miegħi. Minkejja dan Karla baqgħet tiġġieled u llum kif jgħid il-Malti ittajjar in-nar. Tifla ferriħija tmur l-iskola tilab ma' sħaba u ma jonqos li timbex xi ftit lil ħuha Giuseppe. Sibna ħafna għajnuna mill-istrina. It-tobba hemmhekk u n-nurses huma dedikati ħafna. Jagħmlu l-mirakli għax jiena mort qalbi maqtuwa għax tista' taħseb issir operazzjoni open heart fuq baby ta' 9 ijiem. Imma għall-grazzja tal-Alla kollox mar sewwa. L-appell għall-għajnuna fl-istrina minn familja li Alla rieda ġiet bżonna ma naqas. Jiena kont nagħti kull sena, qatt ma ddili minn moħħi li ħa niġi bżonn jien, imma iva x'inti ġi bżonn jiftħulek il-bib beraħ u ssib familja oħra. U jgħinuk żgur. Nagħmel l-appell tiegħi biex għatum il-ftit li għandkom.